Mhux minnu li qed jitħallsu €250,000 kuljum dwar il-ftehim ta' 3 sptarijiet. Dan ħareġ mix-xhieda tal-eks Prim Ministru Dr. Joseph Muscat li xed fil-kawża li fetaħ Dr. Adrian Delija dwar il-ftehim ta' 3 sptarijiet. Joseph Muscat stqar li fuq 5 snin l-ammont totali ta' ħlasijiet li saru lill-konċestorju kien ta' €265 miljun. €127 miljun huma flus li direttament jitħallsu lil ħaddiema fil-qasam tas-saħħa. Dan iħalli €138 miljun fuq 5 snin li minnhom trid tnaqqas €20 miljun f'vat bejn wieħed u ieħor. B'hekk jifdal €118 miljun fuq 5 snin. Għalli sakemm kien għadu nkarigatu, il-konċestorju kien għadu mhux jagħmel qlieħ, hekk kif dawn il-flus xorta kien sera ħallasom il-Gvern għal qasam tas-saħħa, irrispettivament jekk is-settur hux jitmexxa mill-kumpanija. Stqar li l-€250,000 huwa l-ammont kollu li jkollu jitħallas kuljum meta jkollna l-Isptar San Luqa, Keren Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex kollha lesti mix-xogħlijiet tar-ranġar fihom. Biex hemm il-ħlas li jsir mit-taxxi tal-poplu huwa beħlas lura għas-servizz li l-poplu Malti Wawċi ikun qed jibbenefika minnu. Joseph Muscat spjega wkoll li mhux minnu li l-isptarijiet imbijaw lil privat fihem kif dawn ingħataw b'ċens temporanju biex la darba jitlesta x-xogħol dawn jingħaddew lura lil poplu Malti Wawċi. Qal li biex sar Sptar Mater Dei dan dam 18-il sena biex imbena meta kellu jdum 6 jew 7 snin. Innota li dan imbagħad spiċċa kien żgħir wisq. Dwar side agreement ta' €100 miljun li l-avukat li dera għal Delija staqsa fuqu huwa ma setax jgħid minn fejn qed jikkwota. Dr. Joseph Muscat stqar li din hija kwistjoni oħra bħal tal-€250,000 kuljum. Spjega li kien hemm sitwazzjoni fejn mhux il-konċestorju iżda bank lokali kien espost u beda jitlob lill-Gvern jidħol garanti. Stqar li għalhekk kien instab mod li jekk jitwaqqa l-kuntratt, il-Gvern jieħu mal-ewwel il-pussess tal-iskola medika u tal-assi kollha u wkoll jitħallas il-bank. Dr. Muscat stqar li l-oppożizzjoni li kritikat ħafna għax qed idum ma jsir ix-xogħol hija l-istess waħda li għamlet pressjoni mal-Unjoni Ewropea biex il-Gvern ma jaġġilx biex iwettaq it-tibdil u r-riformi fil-qasam tas-saħħa fosthom fl-Isptar San Luqa. Spjega li l-Unjoni Ewropea kienet bagħtet numru ta' mistoqsijiet lill-Gvern wara l-ittri li rċeviet mingħand membri parlamentari Ewropej nazzjonalisti. Intant fil-ħin li kellu biex jagħmel il-mistoqsijiet, l-eks kap nazzjonalista Adrian Delija der jitmasħan u f'mumenti l-avukati kellhom jiġbdu l-attenzjoni sabiex iħalli l-xuti wieġeb. Dan fil-waqt li f'mumenti l-qorti kellha tiġbidlu l-attenzjoni sabiex ma jdawwarx is-seduta f'dibattitu politiku. Dr. Delija u l-avukat li der għalih talab il-qorti li l-Awditur Ġenerali jipproduċi l-kopja li għandu tal-addendum tal-€100 miljun. L-intimati ma oġġezzjonawx għal din it-talba sakemm il-pożizzjoni tal-Awditur Ġenerali ma tkunx preġudikata minħabba obbligi ta' segretezza li jista' jkollu. B'hekk il-qorti ħarket lill-Awditur Ġenerali u lil Dr. Konrad Mizzi għas-seduta li jmiss li ser issir fit-8 ta' Frar f'nofsinhar.